Tieni qari huwa mill-Epistola ta' Pawlu lill-Efesin kapitlu 4 se naqra minn vers 17 il qudiem. Efesin kapitlu 4 vers 17. Dan jien ngħid mela u nixhed fil-mulej li ma timxux iżjed bħalma jimxu ġentili oħra wara l-fruwa ta' moħħhom, li għandhom moħħhom imdallam u mbedin mill-ħajja t'Alla minħabba l-injoranza li qiegħda fihom u l-ebusija ta' qalbhom. U billi ma jħossux, taw lilhom infushom għad baħrit biex jagħmlu b'kilba kull faħx. Immintom mhux hekk tallimtu l-Kristu? Jekk intom tassew smajtuh u kontu malmin minnu, billi l-verità hi f'Ġesu. Biex tinżow għal dik li l-ħajja moddija il-bniedem il-qadim li hu mħassar skont ix-xewqat qarrieqa u tiġġeddu fl-ispirtu ta' moħħkom u tilbsu l-bniedem ġdid li skont Alla hu maħluq fil-ħaq u l-qdusija tas-sewwa. Għalhekk warbu l-gideb u kull wieħed jitkellem is-sewwa mal-ġar tiegħu għax aħna membri ta' xulxin. Għadbu imma la titinbux tħallux ix-xemx tgħib fuq għadabkom lanqas tagħtu wisa lix-xitan. Min seraq ħa ma jisraqx aktar, imma ħa jitħabat billi jaħdem bidejh stess il-ħaġa tajba biex ikollu x'jagħti lil minu fil-bżonn. Ħa ma toħroġ ebda kelma ħażina minn fomkom imma dik li tajba u li tiswa l-ġid biex tagħti grazzja lil dawk li jisimgħuha. U la tniktux lill-Ispirtu Santu t'Alla li bih intom is-siġillati għal jum il-fidwa. Ħajtwarrab minnkom kull imrar u saħna u għadab u għajjat kliem ħażin ma' kull ħażen u kunu qalbkom tajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin u waħfru lil xulxin bħalma ħafrilkom Alla għal Kristu. Amen. Imbaxxu rasna u nitolbu. Mulej Alla nitolbok biex fil-ħin li ġej tkun inti li mill-kelma tiegħek tkellimna fil-kuxjenza tagħna, tinkoraġġina, tibdilna mulej bil-mod il-mod fi xbija ta' ibnek biex insiru bħalu fil-qdusija, fit-tjieba, fil-ħlewwa. Għamilna l-mulej nixbu lill-ibnek Ġesu Kristu. U kun inti mulej l-għallim vera tagħna li bl-Ispirtu tiegħek tieħu din il-kelma u tapplika għal ħajjitna. Amen. Il-pandemija COVID-19 kella effett ħażin fuq kull aspett tal-ħajja u mhux l-inqas fuq ix-xogħol, fuq il-ħidma. Kien hemm min tilef xogħlu, kien hemm min ra l-dħul tiegħu naqas, jew ix-xogħol tiegħu meddet, imprendituri jaraw il-kumpanija tagħhom sejra ħażin u allura l-impjieg ta' tant ħaddiema qed jiġi meddet. Iva ħafna ansjetà u ħafna tbatija minn dak li għaddejna minnu f'dan l-aħħar xhur. Aħna bħala nsara nħarsu lejn ix-xogħol minn perspettiva partikolari. Il-bniedem tad-dinja ħares lejn ix-xogħol b'ċertu mod aħna nħarsu lejh bil-lenti tal-Iskrittura. Minn dak li ġara bħal dan l-aħħar żmien aħna bda biex nemmnu fis-sovranità t'Alla. Il-mulej isalta. U lesti li nieħdu minn idejn Alla bħalma talab ġob jew bħalma qal ġob, mhux biss dak li hu tajjeb, imma dak li hu ħażin ukoll. U bħala quliet Alla aħna nħarsu l fuq lejn is-sema u nitolbu l-missierna ħenna lina u jenna. Imbagħad ukoll nagħmlu x-xogħol tagħna bl-għajnuna li jagħtina hu stess u kif kmandana hu. Kif se nħarsu lejn ix-xogħol mill-perspettiva biblika? Nissuġġerilkom 3 kelmiet. L-ewwel nett inħarsu lejh mill-perspettiva tal-ħolqien. Meta Alla ħalaq il-bniedem ħalqu bħala ħaddiem. Ix-xogħol ma ġiex bħala riżultat ta' dnub, imma mill-bidu nett bħalma Alla ħadem u fuq perjodu ta' 6 ijiem
għamel id-dinjiet u għamel id-dinja bisbuħija kollha tagħha, hekk ukoll tali l-bniedem biex ikun ħaddiem. Il-mulej Alla ħal bniedem u qiegħdu fil-ġnien tal-Eden biex jaħdmu u jħarsu. Jekk għandek ġnien min għandu ġnien, jaf kemm irid jagħmel xogħol fil-ġnien biex iżommu sabiħ u attraenti. Il-bniedem huwa ħaddiem min-natura tiegħu. Ħafna nies hemm barra jaraw ix-xogħol bħala skumdità bħala tagħmlu għax bil-fors, imma l-ħajja vera tibda fil-weekend. Taf kif? Ix-xogħol jaraw bħala xi ħaġa imposta fuqhom. Mhux hekk il-nisrani. Jiena ħaddiem u meta ma naħdimx inkun qisni karozza ġo garaxx. Inkun qisni għasfur ġo gaġġa, maħluq biex intir imma msakkar u ma nistax. Aħna maħluqin ħaddiema u fix-xogħol għajduli intom insibu s-sodisfazzjon tagħna. Anke sempliċement taqbad kexxun imħarbat u tirranġaħ u tagħmel kollox pulit jagħtik ċertu sodisfazzjon. Aħseb wara affarijiet li huma ikbar minn hekk. Aħna ħaddiema min natura tagħna, ħaddiema bħalma Alla hu ħaddiem. Però mbagħad iridu nħarsu lejn ix-xogħol ukoll mill-perspettiva tal-waqa'. X-xogħol ma baqax li kien fil-bidu, id-dnub ġab effett fuq kull qasam tal-ħajja umana u b'mod partikolari fuq ix-xogħol. Issa mhux qal Alla lil Adam wara li Adam iddeċieda li ma jobdiex. Allu talli ma smajt leħen martek u kilt mis-siġra li fuqha u sejtek billi għatlek la tikolx minnha, misħuta tkun l-art minħabba fik. B'taħbit tikol minna li jiem kollha ta' ħajtek. Xewk u għolliq nibbitlek u inti jikol il-ħaxix tar-raba u baraq wiċċek tikol il-ħobs sakemm terġa' tmur lejn l-art għax minna kont meħud u għax trapp intu fit-trapp terġa' tmur. Tinnotaw dawn il-kelmiet l-art misħuta, taħbit, xewk u għolliq, araq wiċċek. Dawn huwa r-realtà li x-xogħol issa wkoll għandu t-toqol tiegħu, il-diffikultajiet tiegħu, l-affarijiet li tant idejquna. Però anke l-bniedem innifsu nbidel. U meta jmur jaħdem, issa għandek midneb li mar jaħdem bil-qerq tiegħu, blas tiegħu, bl-affarijiet l-oħra li bniedem midneb jaf jagħmel. Il-waqa' affettwat ħażin x-xogħol. Però aħna wkoll nemmnu fil-fidwa li ġie biex jagħtina Kristu. Ġesu ġie biex jifdina f'kull aspett ta' ħajjitna inkluż ix-xogħol. Ix-xogħol il-mulej Ġesu jagħtih dinjità ġdida, jagħtih perspettiva, jagħtih għan ġdid. Fil-Bibja naqraw kull ma tagħmlu għamluh bil-qalb. Xitina li naħdmu u nistinkaw u nagħmlu li nagħmluh bil-qalb għax irridu bħeġġa. Kull ma tagħmlu għamluh bil-qalb, qisu lill-mulej u mhux lill-bniedem. Kull ma nagħmel jien nista' nofrih lill-Alla. Nar is-sibt kont qed nimla it-taxxa u tal-bolla. U qed nikteb iċ-ċekk u dak il-ħin hekk għadd. Għadd tisma' il-Bibja tikmandani biex jien nħallas it-taxxi. Dan qed nagħmlu b'ubedjenza lejn Alla. Dan nagħmlu bħala sens ta' qima lil Alla. Anke fil-ħlas tat-taxxa. Aħseb wara f'affarijiet oħra. Kull ma tagħmlu għamluh bil-qalb, qisu lill-mulej mhux lill-bnedmin. Billi tafu li mingħand il-mulej tieħdu l-ħlas tal-wirt għax intom taqdu lil siedna Kristu. Kemm perspettiva sabiħa dille, li b'dak kollu li nagħmlu aħna qegħdin naqdu lill-mulej. Kemm fid-dar, kemm hawnhekk, kemm fuq il-post tax-xogħol, tkun fejn tkun, kull ma tagħmel inti tista' tagħmlu biex taqdi lill-mulej Alla. So, u x'inhu xogħolok? Titħallas jew ma titħallas, għax mhux kull xogħol jitħallas bil-flus. Jekk hux magħruf minn kulħadd jew tagħmlu fil-moħħbi waħdek. Jekk hux xogħol apprezzat jew inkella ma jkunx apprezzat,
kun naf illi Alla jaf dak li qed tagħmel. Alla japprezza dak li qed tagħmel. U Alla jwedek li jippremjak meta inti taħdem bil-qalb u taħdem għalih. Ejja niżvolġu ftit dan il-ħsieb. Kif Kristu jibdel l-attitudni tan-nisrani viżavi x-xogħol. Vers ieħor li jitkellem fuq din il-bidla li jġib Kristu fl-attitudni tagħna x-xogħol. Rajnieh mill-Efesin kapitlu 4. Ħalli min jisraq ma jisraqx iżjed. Taraw l-bidla. Ħalli min jisraq ma jisraqx iżjed. Imma aktar x'għandu jitħabat billi jaħdem il-ħaġa tajba bidejh stess. Sabiex ikollu x'jagħti lil minu fil-bżonn. X'bidla dikux. Efesin kapitlu 4, wara li fl-ewwel 3 kapitlu l-Apostlu Pawlu jitkellem dwar dak kollu li għamel Alla għalina l-fidwa li ġab fi Kristu. Imbagħad f'kapitlu 4 jgħidilna issa la darba intom qiegħdin fi Kristu. Jeħtieġ li l-ħajja tagħkom tinbidel, ma tibqax li kontu qabel. Il-bniedem il-qadim bix-xewqat ħażina kollha tiegħu u bl-emejjer kollha. Dak tridu tinżawh, bħal meta għandek libsa qadima maħmuġa tinżaħħa. U minflok tilbsu l-bniedem il-ġdid. Bil-valuri, bil-virtujiet kollha illi Kristu jaħdem fina. U fost affarijiet li jsemmi, pereżempju, li ma nikdbux, ma ngħidux li xulxin, imma ngħidu dak li hu verità, li ngħidu dak li jgħin il ħaddieħor mhux dak li jkisser il ħaddieħor, din il-bidla li ssir, tinża tilbes. Hawnhekk ħatina eżempju ieħor. Ħalli min jisraq ma jisraqx iżjed, imma aktar x'għandu jitħabat billi jaħdem il-ħaġa tajba bidejh stess, sabiex ikollu x'jagħti lil minu fil-bżonn. Innotaw, qabel dal-bniedem kien għażien, issa jaħdem bidejh stess. Qabel kien jisraq, issa jagħti lil minu fil-bżonn. Qabel kien jieħu dak li mhux tiegħu, issa jagħti dak li hu tiegħu. Kien għażien u diżonest, issa jsir bieżel u ġenerus għal ħaddieħor. Narawhom frażi din is-sentenza. Ħalli min jisraq ma jisraqx iżjed. Id-diżonestà kif tafu, il-fottimenti huma normali fis-soċjetà tagħna. Minn fuq s'isfel. X'inhu s-ser? Is-ser hu li tieħu dak li mhux tiegħek jew li żżomm dak li hu ta' ħaddieħor. U għadnu ikraħ. L-ewwel nett huwa ksur tal-liġi tal-Alla. Bibja tgħidlek, mandament jgħidlek la tisraqx. U inti qed tiġi taqgħu minn dak li jgħid Alla u tagħmel bil-kontra. Huwa wkoll nuqqas ta' fiduċja fil-providenza tal-Alla. Meta inti taħseb li m'għandekx biżżejjed, inti m'għandekx fiduċja f'Alla mela ħanara kif nisraq jien. Huwa wkoll sarima fuq il-kuxjenza tiegħek għax int ma tridx min jieħodlok l-affarijiet tiegħek. U inti qed tagħmel hekk lil ħadd ieħor. Huwa egoiżmu sfaċċat jien l-ewwel u ma jimpurtanix minn ħadd ieħor, huwa disrispett lejn ħadd ieħor u lejn proprjetà tiegħu. Is-ser huwa dnub ikraħ. Jiena niżżielt ftit lista ta' ftit affarijiet li naf li jiġru fuq il-post tax-xogħol. Meta impjegat ma jagħtix il-ġurnata tax-xogħol tiegħu. Imħallas imma ma jagħtix il-ġurnata, jara kif jiskarta. Jew inkella min iħaddem ma jagħtix paga ġusta u kundizzjonijiet tajba lil ħaddiema tiegħu. Meta l-impjegat jagħmel xogħlu ma' nofs kedda, bit-kaxkir tas-saqajn, meta jkun hemm li mgħallem fl-uffiċċju jew fil-post tax-xogħol, il-bqija jara kif jiskarta, li jagħmlu nofs kedda. Il-ħaddiem li jobrom oġġetti minn fuq il-post tax-xogħol. U ħadha miegħu id-dar. Min ibih bi prezz esaġerat jew prodotti ħżiena.
jew inkella min jagħtik servizz bi prezz mola s-sema jew inkella jagħmellek xogħol inferjuri. Min jirreġistra jew joħroġ bord meta fil-fatt għadu tajjeb biex ikompli jaħdem. Min ma jagħtix riċevuta sabiex ikun jista' jevadi t-taxxi. Kemm hija taxxa tal-VAT jew taxxa income tax. Jew inkella min ma jiddekjarax id-dħul kollu fil-formula tat-taxxa. U hemm xogħol li wieħed jista' jaħseb f'affarijiet oħra. Il-ħaddiem nisrani jeħtieġ jinża dan kollu. In-nisrani għandu jkun onest, għandu jkun ġust f'xogħlu għax is-sit tiegħu Alla huwa Alla ta' verità u Alla ta' ġustizzja. Mela ħalli min jisraq ma jisraqx iżjed. It-tieni frażi. Imma aktarx għandu jitħabat, jeżerċita lilu nnifsu, imitton u għax-xogħol. Din hija l-bidla illi huwa msejjaħ għalija n-nisrani. Il-ktieb tal-Proverbji jitkellem ħafna dwar l-as u l-bużulija. Meta qed jgħidilna hawnhekk imma għandu il-bniedem in-nisrani għandu aktarx jitħabat, għandu jkun bieżel. Għandu jkun bieżel. Ħanaqralkom 3 versi mill-Proverbji. Jiftaqar min jaħdem bita żiena, iżda qid il-bieżel tani jew tistana. Min jaħżen fis-sajf u iben għaqli, iżda min jorqod fil-ħsad u iben li jġib lajb. Fis-sajf, żmien tal-ħsad, mela jekk hemm l-opportunità li taħdem ħuda u tajjeb li taħżen għal żmien meta billi taħdem u jkollok solt il-bank għal ġurnata meta l-affarijiet jistgħu jiġu ħżiena tajjeb ukoll. Vers ieħor, tixtieq ruħ l-għażien ix-xewq hemm qiegħda u ma tikseb xejn. Iżda ruħ il-beżlin tkun imxebba. Jixtiequ ma jaħdmu għal dak li jridu. Hawn min jixtieq u joqgħod bidu fuq zaqqu. F'kull taħbit hemm il-qlieħ, iżda fit-tlablib hemm l-aks. Ġifieri jista' jkollok ħafna paroli x'beħsiebek tagħmel u pjanijiet, imma jekk inti ma tagħmel xejn. Tibqa' fejn tkun. So, fi ftit kliem, l-għas iġib il-faqar, il-bżulija iġib il-ġid, tajjeb li taħseb għal-futur, imma mhux paroli u pjanijiet biss, imma trid taħdem trid tagħmel l-azzjoni wkoll. Żewġ punti li rrid nagħmel fil-qosor fuq dan, fuq il-bżulija u l-għas. Il-bżulija u li tkun bala xogħol huma żewġ affarijiet differenti. Hawn min isir bħalli kieku addict għax-xogħol. Ix-xogħol huwa l-unika ħaġa f'din id-dinja li tagħtih sodisfazzjoni. U mhux kapaċi mbagħad jifraħ u jiċċelebra u jistrieħ u jgawdi l-familja tiegħu u ħwejjeġ oħra. Le, Alla ma mniex biex inkunu bawla għax-xogħol. Kienu stess illi qasam il-ġurnata f'lejl u nar biex bin-nar naħdmu ħlief jekk meta tkun għassa. U bil-lejl nistrieħu. Kienu li tagħna l-jum il-mulej, illum, biex nistrieħu mix-xogħol regolari tagħna. Marta jeħtieġ titgħallem illi tieqaf naqra mill-faċendi u tiġi u tpoġġi f'riġlejn Ġesu tisemgħu. Jekk inti wieħed minn dawk li taħdem iż-żejjed, allura tgħallem strieħ ukoll. Dak l-ewwel ħaġa rid ngħid. It-tieni ħaġa hija din illi illum hemm forma ta' qas fil-ħajja tagħna, fil-mod kif qegħdin ngħixu fid-dinja tagħna llum. Li huwa partikolari għal żmienna. Aħna għandna forma ta' qas modern. Hemm differenza bejn li tistrieħ mix-xogħol u tirrikreja ruħek f'xi passatemp jew tqari ta' xi ktieb jew tmur passiġġata jew
tagħmel ikla mal-mara tiegħek, dak huma kollha forum ta' rikreazzjoni. Imma meta m'intix taħdem u flok tirrikreja ruħek titgħażen, allura minflok jelevak ħajollilek l-ispirtu tiegħek iżjed ħajġibek dawn. Tafu għal xiex qed nirreferi? Fis-soċjetà tagħna llum l-aktar tentazzjoni kbira li nkunu għażenin u billi naqbdu il-mobile jew naqbdu gadget u nqattaw ħafna ħin nfittxu tiskrolja għal Facebook jisjak ħassib id-deb fl-aħħar tiegħu jew taħli ħin esaġerat quddiem television tara l-imbarazz. Għajdu li jintom, meta tqatta ħafna ħin fuq il-medja, tħossok aktar refreshed wara, jew tħossok ar. Tkun qed tibni lilek innifsek, jew kun qed timla moħħok bl-imbarazz ta' din id-dinja. Spiritwalment tħossok aħjar, jew tħossok niexef wara. Din hija t-tentazzjoni tagħna kollha, Irridu naraw kif lil dan l-annimal selvaġġ irrażnuh. Mela, ħalli min jisra ma jisrax iżjed, imma aktar x'għandu jitħabat, ejja nkunu biżla u ejja wkoll nitalmu nistrieħu. It-tielet, billi jaħdem il-ħaġa tajba bidejh stess. L-idejn, strument meravigliuż, strument li tawonna Alla biex nagħmlu kull tip ta' xogħol li tista'. Timmaġina xogħol li jirrikjedi saħħa u xogħol li jirrikjedi finnezza. Għandek il-bennej li jaqbad dawk il-knaten ta' ġebel tqal jpoġġihom f'posthom. Hemm bżonn dik is-saħħa fid-dirgħin, u mbagħad għandek lead ta' surgeon illi bid-delikatezza tiegħu jara kif ifejjaq lill-pazjent. Għandek lead tal-mara tad-dar illi kapaċi tieħu l-ingredjenti fil-ċina u tipprepara ikla tajba u tippreżenta b'mod sabiħ. Għandek lead ta' ners illi mal-ikel u mal-mediċini li l-pazjent iġġieblu tant faraġġ u tant tama fi żmien meta jkun marid. L-dejn tal-artist li joħolqu tpinġija, l-dejn tal-kittieb li kapaċi jiktbu biex jikkomunikaw veritajiet ma' ħadd ieħor. Sakemm ħaġa tajba l-aħwa, x'inhi li tagħmel int, u naf li taf tagħmel aktar minn ħaġa waħda l-mulejtak ħafna talenti, dak li taf tagħmel għamlu, sakemm huwa tajjeb, għamlu bil-qalb, għamlu lil mulej u dak hu illi Alla jrid minnek. Isuh ġieħ tgħidilna l-Iskrittura huwa unur. Isuh ġieħ li tgħixu fil-kwiet u tirħqu xogħolkom u taħdmu bidejkom stess. Huwa ġieħ huwa l-unur tagħna hija il-privileġġ tagħna li sakemm indumu f'din id-dinja nużaw ġisimna idejna b'mod partikolari biex naħdmu għall-mulej. Mela billi jaħdem il-ħaġa tajba bidej stess u l-aħħar frażi hija din. Sabiex ikollu xjati lil minu fil-bżonn. Mela, kien jisraq, m'għadux jisraq, issa qed jaħdem bidejh stess, sabiex ikollu xjati lil minu fil-bżonn. Dan hu lan. Lan ta' xogħol mhux kif jaħsbu ħafna hemm barra biex tistana inti u tiddandan inti. Ibda biex vera n-nisrani jaħdem biex jipprovdi l-għajxien għalih innifsu u għal dawk tal-familja tiegħu. Infatti, fl-epistola ta' Pawlu lit-Tessalonikin jgħidilhom hekk. Għallhom meta konna magħkom ord ngħidilkom li jekk xi ħadd ma jridx jaħdem, lanqas m'għandu jiekol. Asmajna li hemm xi wħud foskhom li jgħixu flas, li ma jridux jaħdmu imma li moħħhom fin-nies. Ma kellhomx Facebook dakinhar imma wkoll. Issa dawk li huma bħal dawn
Aħna nordnawlhom nimissuhom fil-Sidna Ġesu Kristu biex jaħdmu bil-kwiet u jieklu ħobżhom. Mela, inti ħataħdem biex taqla x'tiekol. Għalik u għall-eżistijek. F'post ieħor Pawli jgħid hekk, jekk xi ħadd ma jaħsibx għal niesu, għan-niesu għall-familjari tiegħu, u l-aktar għan-nies ta' daru, ikun ċaħat il-fidi u għar minn wieħed li ma jemminx. Kristjan, jekk inti ma taħdimx biex taqla x'tiekol għalik u għan-nies ta' darek, tkun għar minn pagani, għax tal-inqas il-pagani jaħdmu biex jaqalaw għalihom infushom u għad-dar tagħhom. Però mhux biss, in-Nisrani ma jaqafx hemm, ma jħares biex lejn il-bżonnijiet tiegħu u ta' dawk li huma qrib tiegħu immedjatament. Il-Kristjan ħares ukoll lil hemm minnu. Il-Kristjan jara l dak li hu fil-bżonn li ma jiġix minnu, li m'għandux x'jaqsam miegħu, imma jara li qiegħed fil-bżonn u jara kif jagħmel biex jgħinu. Jagħti u jaqsam ma' ħadd ieħor. U dan jinvolvi bidla mhux sempliċiment fl-emil tiegħu. Dan jinvolvi bidla aktar profonda, hija bidla fil-qalb. Hija bidla fil-qalb. Ix-xeħħa tinbidel f'ġenerożità. Il-għejra tinbidel fi gratitudni. U r-reba tinbidel f'kuntentezza. Din hija bidla li Kristu biss kapaċi jġib fil-qalb tal-bniedem. U f'dan kollu meta n-Nisrani isir bniedem bieżel, bniedem li dejjem ħsiebu kif jagħmel biex jgħin lil minnu fil-bżonn, ikun qed jagħti xhieda tal-bidla illi ġab il-Mulej Ġesu Kristu fis-salvazzjoni tiegħu. Għax hu il-Kristjan f'xogħlu jsir bħall mgħallem tiegħu. Ġesu ġie biex jaqdi. Il-Kristjan jitgħallem bħal sidu jaqdi lil ħadd ieħor u jgħin il ħadd ieħor. Kif se nikkonkludu? Ekklesjasti kapitlu 3 vers 22 naħseb hija konklużjoni floka. Jikkonkludu jgħid hekk, jien rajt illi m'hemmx aħjar għall bniedem milli jifraħ billi jwettaq xogħlu. Għax dan hu semu. X'sem tak Alla f'din id-dinja? Tak is-sem li taħdem. Ix-xogħlijiet varji tiegħek. U waqt li qiegħed taħdem, inti tieħu sodisfazzjoni. Inti tifraħ fix-xogħol li tak il-Mulej biex tagħmel. It-talba tagħna minn Salm 90 għandha tkun. Ħatkun il-grazzja tal-Alla sidna fuqna u għetqilna emil idejna, iva, emil idejna u għetqilna. Amen.